Nazzju Falzon twilet fil-Belt Valletta fl-ewwel tal-Lulju tas-sena 1813. Ftit xhur qabel wasal Fartna l-ewwel gvernatur f'isem l-Ingilterra u Malta għaddiet f'idejn l-Ingliżi. Missieru kien l-avukat Giuseppe Francisco Falzon li wara sar imħallef u ommu Maria Teresa de Bono bint imħallef. Nazzju kien it-tielet minn 4 aħwa subien. It-tnejn ta' qablu li kien jisimhom Calcedonio u Francisco saru saċerdoti. Ta' warajh Anton iżewweġ u ħadem bħala avukat. Ħadd ma kellu aktar effett fuq Nazzju milli ommu u missieru li dejjem fiċċew li jgħixu fil-kwiet u jrabbu lil uliedhom fl-imħabba ta' Alla. Mid-dar tal-ġenituri tiegħu irċieva l-ewwel tagħlim reliġjuż u tgħallem iħobb lil Alla. Minn xkun itu Nazzju beda juri li kien mixħut lejn il-Knisja, il-ġabra u it-talb u kien jiġbed il-ħarsa tal-familja u tal-qraba bl-imġiba tiegħu ħelwa u għumli ma' kulħadd. Meta kellu 15-il sena Nazzju għamel talba lill-Isqof ta' Malta biex jilqu fost is-seminaristi li kienu qegħdin jitħejjew għas-saċerdozju. It-talba tiegħu intlaqet u fil-21 ta' Diċembru tal-1828 irċieva t-tonsura klerikali u beda jilbes is-suttana. It-tonsura kienet tfisser li issa Nazzju kien aċċettat mill-Knisja bħala kandidat għas-saċerdozju. Dak iż-żmien kienu jaqtgħu ċirku minn xagħarhom fin-nofs tar-ras. Illum il-ġurnata din iċ-ċerimonja m'għadix issir. Fis-snin ta' wara Nazzju daħal jistudja fl-università u gradwa kemm fit-teoloġija kif ukoll fil-liġi. U studja wkoll l-Ingliż, ħaġa tas-sew rari f'dawk iż-żminijiet. Madankollu, wara li rċieva l-erbordinijiet minuri u kien wasal biex jirċievi s-sudjakonat u s-saċerdozju, beda jħoss li hu ma kienx den għal sejħa hekk kbira u għażel li jibqa' kjeriku, jiġifieri ma jsirx qassis. L-ewwel ħidma ta' Nazzju bħala kjeriku kienet it-tagħlim tal-katekiżmu l-tfal tal-Istitut tar-Rajjiet Tajjeb. L-ewwel fil-Knisja ta' Santa Barbara u aktar tard fil-Knisja tal-Vittorja. Lil dawn it-tfal kien jgħinhom ukoll fl-iskola u fil-flus. Iżda Nazzju kellu jibqa' magħruf l-aktar għall-missjoni li wettaq mas-suldati u mal-baħrin Ingliżi. Beda bil-laqgħat ta' talb u ta' tagħlim tal-katekiżmu għall-Kattoliċi mas-servizz Ingliżi fid-dar tal-familja tiegħu. Meta dawn kibru sewwa fin-numru, beda jlaqgħhom fil-Knisja tal-Ġiżwiti. Waqqaf ukoll għalihom il-Kongregazzjoni tar-Rosarju magħrufa bħala The Congregation. Barra milli kien jibgħa tiġib minn barra kotba spiritwali bl-Ingliż biex ikun jista' jagħtihom jew jislifhom, u stess kiteb ktieb tat-talb bl-isem The Comfort of the Christian Soul. Lil dawn li kienu barranin Fartna, Nazzju kien jgħinhom jikkomunikaw maqrabatu minn beda. U qabel imorru għall-gwerra, kien iżommilhom l-oġġetti prezzjużi bħal ċriket u l-ktajjen tad-deb, bil-ħsieb li jibgħathom lil nieshom f'każ li jiġu nieqsa.
lejna azzju. Madha mhux mabdew jersqu wkoll is-suldati u l-baħrin protestanti. U ħaħsieb jorganizzalhom klassijiet u jħejjhom għas-sagrament tal-Mamudija. L-att ta' dawk li rċevew is-sagrament tal-Mamudija bis-saħħa tiegħu kien ta' aktar minn 650. Nazzju kien jibqa' jsegwi lil dawk li rċievu s-sagrament tal-Mamudija saż-żwieġ fil-każ ta' Erusija ma' tfajla Maltija. U kien jara li dawk minnhom li jkunu se jmutu jirċievu s-sagrament tal-Griżma tal-Morda. Fil-missjoni tiegħu, Nazzju fittex u sab lajnuna ta' xi saċerdoti u diversi lajċi ħabrieka. Uħud mill-kollaboraturi li sieħeb miegħu saru saċerdoti u kappillani fis-servizzi militari u navali Ingliżi. Nazzju miet dakinhar stess li għalaq 52 sena fl-ewwel ta' Lulju tas-sena 1865.